L-elezzjoni tal-2008 intrebħet mill-Partit Nazzjonalista Blajta ta' Gonzi PN. Kampanja sħiħa li fiċ-ċentru tagħha kien hemm Lorenz Gonzi. Tala fuq il-label Gonzi PN, l-ewwel darba ġiet personalizzata ħafna. Imma minn kelli ġiet personalizzata u minħabba fejn rebaħ l-elezzjoni forsi, il-maġġoranza li kellu tal-voti, mhux ta' siġijiet tarġa', tal-voti kienet ta' kwart ta' kwota. Il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjoni ġenerali b'1657 vot. Skont l-opinjonista Lino Spiteri, dan kien sinjal ċar mibgħut mill-poplu Malti lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Hemmhekk il-poplu kien qiegħed jgħidlu illi iva nippreferu li jkollu maġġoranza l-Partit Nazzjonista, imma iva wkoll ma rridux taġixxi taħdem b'mod assolut. Spiteri qal li l-poplu riet li l-Gvern Nazzjonalista jimxi b'konsensus, kemm internament kif ukoll mal-poplu. Iżda dan ma ġarax. Ma fittix il-ftehim, apparentament lanqas fil-intern tiegħu ma fittix il-ftehim, aħseb wara kemm fittxu ma barra l-Gvern. Irrefera l-mod kif id-diversi ħatriet illi saru f'kumitati pubbliċi u bordijiet ta' korporazzjonijiet hemm biss nies li jaqblu mal-fehma tal-Gvern. Xi ħaġa li l-poplu ma vvutax għaliha.